Zaħir, mandale, klassifikazzjoni mandale. Issa, għanna kurzita kolla kammanda, sawa, għanfi fil-verità ħejja u kombinazzjoni l-lum ta' rossu l-ħija. Konna bil-ol u dirajn, u fl-ewwel rossu l-bir, rossu z-żejt. Bat ta' tfall-limon konna ma' għaxan il-bizzajt, u kien nġba l-dol flumri, aktaru kifur. Bħala wieċi, mux bħala... Għalla kolla kellna abdominals ta' kizmin temmu. Għabek għadu abdominals. Barħaf minn Mela, għalli ma n-torturawx ħafna il-palku li tajjeb, messaġġ żgħir li min jitħajjel tal-mużika. Inti għandek esperjenza kbira u karriera kbira fil-mużika. Il-messaġġ tiegħek għal min jaspira l-ugwi tal-mużika. Jiena dejjem ngħid anke meta insib però nitkellem ma' mużiċisti internazzjonali u hekk, aħna Malta aħna fortunati. Għax barra minn Malta minn jitgħallem jorid jitgħallem online. Jew kelli tkun ġo konservatorju relevanti li ma' stila. Huwa qed tifhimni aħna Malta fortunatament we have to be grateful. Jiġifieri li hawn teachers bravi. Alright? Strumenti tjulek xejn. U ġifieri m'għandhom ħadd għalfej Pratikament l-edukazzjoni mużikali tinstab daħal. Eżatt. Għal dak dejjem kaslita u ma jfittixix għax ma jrix. Ekku, ma xaġa sabiħa il-ħajja minn għal-mużika mija xejn. Ekku. Adrian, 40 sena ma tistmana, Grazie ħafna. il-President biex natik il-mementu tal-okkazjoni. Għalax biex nitkellem. Unkomplu biżjed mużika mal-banda tagħna, issa jmiss